Marija kienet tgħix f'Nażaret, belt żgħira tal-Gallija. Fil-ħajja tagħha ta' kuljum ma kienet tidher li kellha jew tagħmel xejn speċjali aktar mit-tfajliet l-oħra. Kienet tgħin fix-xogħol tad-dar, tieħu ħsieb tixtri u tmur iġġib l-ilma mill-lajn li kien hemm fil-qrib. Kellha arus li kien jismu Giuseppi bin Jacob li kien ġuvni bil-għaqal min-nisel tas-Sultan David. Giuseppi ma kienx żagħżugħ sinjur, kien jaqla l-ħobbs ta' kuljum mix-xogħol ta' jdejh. Kull nhar ta' Sibt, Marija kienet imdorrija tmur is-sinagoga kif kienet imdorrija tagħmel sa minn xkunitha. Fis-sinagoga kienet tisma' jinqara l-wedijiet li Alla kien għamel lil-Abraham u lill-missirijietha. Kienet tisma' ħafna dwar il-wedijiet li Alla kellu jagħżel mara li minna kellu jitwieled li bent ta' Alla. Dan kien jimlija b'tama kbira u bħal nies tajbin u ġusti kienet titlob bil-ħerqa biex il-mulej jibgħat lill-Messija mwiegħed. Jum wieħed Marija kellha dehra speċjali. Alla bagħat lill-Anġlu Gabriel li daħal għandha u qalilha: Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Tħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejnha u bejn ruħha se qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Ma tibżax Marija, għax inti sibt grazzja quddiem Alla. Ara, inti se tnisser fil-ġuf u jkollok iben u jissemmih Ġesu. U jkun kbir u jissejjaħ bin il-għoli. Marija tħawdet u ma setgħetx tifhem kif dan qatt jista' jkun. L-Anġlu Gabriel imbagħad spjegala li dan kien ser jiġri bil-għajnuna tal-Ispiritu Santu u għalhekk it-tarbija li kien ser ikollha kellha tkun li bent ta' Alla. Kif fehmet sewwa xriet minn Alla, Marija wieġbet bla tlaqliq u qalet: Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej se jkun minni skont kelmtek. L-Anġlu dakinhar qal lil Marija li l-qariba tagħha Elisabetta kien ser ikollha jibel ukoll. Marija kienet taf li Elisabetta billi kienet xi ftit anzjana kellha bżonn lil min jgħinha. Għalhekk Marija għalkemm magħżula minn Alla biex issir omm ibnu saret qaddejja marret tgħin Elisabetta b'bżonnijiet tagħha. Baqgħet hemm tgħin Elisabetta u Zakkarija sakemm twieled it-tifel tagħhom li semmewh Ġwanni. Ftit xhur wara, Marija wkoll weldet it-tarbija. It-tarbija ta' Marija twildet f'Bethlehem tal-Udija, twildet ġoħar tal-annimali, għalkemm kemm Marija kif ukoll Giuseppi xtaqu li twelid tal-iben ta' Alla isir f'post isbaħ aħjar. Snin wara, Marija u Giuseppi ħadu lil Ġesu issa ta' 12 sena fit-Tempju ta' Ġerusalemm biex jiċċelebraw il-festa tal-Għid. Kif kienu niżlin lura id-dar, Giuseppi u Marija indunaw li Ġesu ma kienx magħhom, marru lura jfittxuh. Sabuh fit-Tempju u meta Marija staqsitu għaliex għamel hekk wieġeb: Għaliex qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jiena għandi nkun f'dak li juża missieri? Fil-qalb ta' Marija baqa' jinstema' dan il-kliem li kien qalilha bina. Beqgħet tostu tiftakar ukoll dak li għamel bina Ġesu dakinhar tat-tieġ ġewwa Kana li l-koppja kien naqashom l-inbit. Hi marret tgħidlu u hu għall-kelma tagħha biddel l-ilma f'inbit l-aktar tajjeb li ħadd qatt qabel ma daq bħalu. Snin wara, meta Ġesu kien ġab beda l-ministeru tiegħu, Marija oqraba oħra tiegħu darba fittxew li jkellmuh. Xi ħadd li jinduna bihom qallu: Ara ommok u ħutek qegħdin barra ifittxu li jkellmuk. Imma Ġesu wieġeb u qal: Min hi ommi u min huma ħuti? Imbagħad nettidi lejn id-dixxipli tiegħu u qal: Dawn ara huma ommi u ħuti, għax kun min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet dak huwa ħija u oħti
u Omm. Fil-fatt, Marija hija l-aqwa mudella lina l-koll li rridu nkunu veri disċipli ta' Ġesu. Marija kellha xewqa kbira li tagħmel dak biss li jogħġob lil Alla. Marija dejjem għamlet dak li rid minn Alla bil-qalb kollha. U wkoll meta dan kien jeħtieġ li hija tgħaddi minn batija kbira bħalma ġara meta bina li tant ħabbet ġie maqtul fuq is-salib bil-batija kbira. Marija tal-li dejjem għamlet dak li rid minn Alla meta mietet ġiet imtella s-sema għand tara l-Missier li jista' kollox u ħdejbina Ġesu.